Ħarata iffurmata mill-Gwardja tal-Unur, il-Precision Drill Team u l-Banda tal-Korp tal-Pulizija is-Sibt filgħodu il-Belt imxiet minn quddiem il-Palazz tal-Gran Mastru tul Triq ir-Repubblika sa quddiem il-bini tal-Parlament. Hawnhekk inġabru jsegwu bosta Maltin li ġew apposta biex jaraw il-ftuħ tal-programm ta' attivitajiet tal-anniversarju mit-twaqqif tal-Korp. U turisti li insertaw il-Belt is-Sibt filgħodu li waqfu jsegwu b'attenzjoni. Illum infetħet iċ-ċelebrazzjonijiet tal-212 sena mill-Korp tal-Pulizija. Illum bdejna mill-Pjazza San George, bidew il-marching mill-Gwardja tal-Unur, il-Precision Team u mill-Banda tal-Pulizija. Ġejna maġen hawnhekk quddiem il-Parlament u ovvjament magħhom ukoll hawn ittieħdu sehem l-iskwadra tal-K9. Fil-fatt, tfal u adulti preżenti uraw interess partikolari fil-wirja mit-taqsima tal-klieb li fiha saru jafu iktar dwar il-mod li bih dawn il-klieb jitħarġu biex fost affarijiet oħra ifittxu għad-droga. Oġġett sabiħ importanti anke għall-pubbliku stessu. Iktar jinġibet lejn il-pulizija fuq ċerti affarijiet. Ħafna sbieħ. Ħafna għaxan turisti kollha jistaqsuna jgħidulna xaw ednielhom. Sa jagħmlu silent drill. ħafna sbieħ, dejjem imorru, s-sanka għawdex imorru. Sabiħa tajba, nħobbuha maħna anka l-klib u l-pulizija. Għasseb ċena xi 3 darbiet darba. Interessanti, xi ħaġa interessanti, xi ħaġa mhux ta' kuljum. Għandan ħadd titrat mal-pulizija tal-Kavlarija, rajt dik il-parat u qed nara din is-soludju tal-klieb. Kont ġejtinna ħafna żmien kien għadu ħaj ir-raġel. U llum li ġejtek. Ħadd pjaċir ħafna. It-taqsima tal-kavallerija kienet preżenti quddiem il-Parlament u l-pubbliku seta' javviċina żwiemel u anke jsaqsi lill-Pulizija iktar dwar din it-taqsima żgħira imma antika tal-Korp. Il-Police Patrol and Community Support Officers kellhom stand informattiv minn fejn spjegaw ir-rwol tal-uffiċjali f'din it-taqsima ġdida. L-attivitajiet tal-Ġimgħa tal-Pulizija 2026 ikomplu b'kunċert vokali u strumentali s-sibt li ġej filgħaxija mill-Banda tal-Korp fit-Teatru Manwell u bwirjiet minn taqsimiet differenti l-ħadd 12 ta' Lulju f'Witilgħajn u t-2 13 ta' Lulju fil-Pjazza ta' Insielem.